Mela ħanaqraw porzjoni ieħor mill-diskors ta' Ġesu fuq l-ora taż-żebbuġ, Mattew 24, nfakkarkom l-aħwa illi din il-profezija ta' Ġesu hija pjuttost komplikata, ġifieri jekk ma tifhmux kollox fil-messaġġ ma jimpurtax. Imbagħad forsi snin oħra terġgħu tirreveduha u tifhmu iżjed. Ma nistgħux tippretendu li tifhmu kollox f'daqqa. Mela wasalna minn vers 15 issa sa vers 22. Ġesu qed jitkellem u hawnhekk ħajsemmi l-abominazzjoni tad-deżolazzjoni. Klimt li tfisser il-ħaġa mistkerħa li tġib ħerba kbira. Il-ħaġa mistkerħa li tġib ħerba kbira. Issa x'inhi ħanaraw quddiem. Għalhekk meta taraw l-abominazzjoni tad-deżolazzjoni li dwarha intqal permezz tal-profeta Daniel qiegħda fil-post qaddis ħajfhem il-qarrej. Imbagħad ħajħarbu dawk fil-Ġudea lejn il-muntanji. Min ikun fuq il-bejt ħa ma jinżilx biex jieħu l-ħwejjeġ barra minn daru. U min ikun fl-għalqa ħa ma jdux lura biex jieħu l-mantar tiegħu. Imma gwaj għan-nisa tqal u għal dawk li jreddew it-trabi f'dawk il-jiem. Imma jitolbu sabiex il-ħarba tagħkom ma tkunx fix-xitwa jew nhar ta' Sibt. Għax imbagħad ikun hemm tribulazzjoni kbira tant li bħala ma ġrax mill-bidu tat-dinja s'issa. U lanqas qatt ma terġa' tiġri. U kieku ma tqassrux dawk il-jiem ma kien ikun salvat ebda bniedem. Imma minħabba l-magħżulin dawk il-jiem se jkunu imqassrin. Il-ġrajja tal-Lut hija ġrajja li tirrifletti wkoll il-qagħda tagħna mal-Alla. Ġrajja diżappuntanti fejn Alla sejħilhom u daħħalhom f'patt miegħu, però Ajla rrispondew sewwa għall-turija tal-imħabba tal-Alla lejhom. Hekk tal-mod u manjiera li saħansitra mhux biss kienu indifferenti lejn Ġesu ta' Nażaret il-Messija mwiet, imma issa waslu biex jikkomplottaw ħalli joqtluh. L-infedeltà u twebbis tal-qalb tal-Iżraeliti in ġenerali mhux kollha kemm huma, imma il-maġġor parti tagħhom ma rrispondewx bil-fidi u b'indiema għax-xandi tas-saltna talla li Ġesu ġab fostna. U allura Ġesu ibassar deżolazzjoni, ibassar ħerba fuq il-poplu Iżraelita. Għaliex nafu li id-dnub inevitabilment iġib il-ġudizzju. Ma tistax taħrabha din. Jekk inti topponi lil Alla ħad tispiċċa ħażin. U Ġesu hawnhekk qiegħed iħabbar ħerba għal nazzjon ludi aktar kmieni infatti qalilhom ara darkom titħallilkom ħerba. Kliem ċar illi l-Lut kienu se isofru il-konsegwenza tal-li huma opponew konsistentament mhux biss il-profeti imma saħansitra lill-Messija tagħhom. Ġesu qal li s-saltna tal-Alla qatt tittieħed minn fostkom u tingħata lill-ġens li jipproduċi l-frott tiegħu. U hekk ġara. Bħala nazzjon il-Lut twarbu il-fdal li jemmen baqa' iva, imma Alla issa fetaħ il-bieb ta' salvazzjoni għalina l-ġentili, għal popli kollha tad-dinja. Issa f'dan id-diskors irridu niftakru illi Ġesu qed iwieġeb żewġ mistoqsijiet. Waħda minnhom hija meta se jiġru dal-ħwejjeġ qalulu semmew l-tempju kemm hu sabiħ, magnifiċenti u Ġesu qalilhom ebda ħaġra li qegħdin taraw ma ħadd titħalla f'posta ma it-tempju se jkun maqlub, se jkun imġarraf. U allura meta se jiġru dal-ħwejjeġ u Ġesu ir-risposta profetika tiegħu kienet meta taraw il-Ġerusalemm iċċirkondata bl-armata jew bl-armati. Ħanurikom aktar quddiem li dik hija s-sinjal li kien wasal biex mhux biss Ġerusalemm tittieħed imma wkoll it-tempju qaddis tal-Alla ikun imġarraf. Meta taraw Ġerusalemm imtawra bl-armati. Ġesu qiegħed iħabbar affarijiet fil-ġenerazzjoni tiegħu stess. Ġifieri jekk tkellem fis-sena 33
din il-ġrajja tal-tiġrifa tat-tempju seħħet fis-sena 70, fl-istess ġenerazzjoni. Però Ġesu hawnhekk jara qisu repetizzjoni ta' xi ħaġa li ġrat fl-antik. Li dwarha tkellem il-profeta Daniel f'kapitlu 9 tal-ktieb tiegħu. Profezija komplessa, il-Ġesu qisu qed jara illi dik il-profezija seħħet mhux darba, darbtejn anke tlieta. Il-għaliex fis-sena xi 200 sena qabel ma twiled Ġesu, il-Lut kienu għaddew minn perjodu qalil ħafna, mwier ħafna, kien hemm il-gwerer tal-Makkabej u fi żmienhom Sultan Selewċidu jismu Antjokju ir-Raba tant kien jobodhom il-Lut illi mhux biss ħabat għalihom meta daħal Ġerusalem ordna li jinbena artal lill-Alla Zeus, Alla pagan, jitqiegħed fit-tempju, jinqatlu l-ħnieżer u joffruhom sakrifiċċju fuq l-artal. Għallut il-ħanżir kien xi ħaġa mistmerra. U jekk jogħġbok dan Antjokju r-Raba iddikjara li hu nnifsu Alla. Tant kien mimli bih innifsu illi laqqam li hu nnifsu Theos Epiphanes. Alla muri. Tridu taraw l-Alla? Hawn jien. U l-istatwa ta' Zeus fit-tempju qal li dik hija l-istatwa tiegħi. Għall-Lut. Dik hija xi ħaġa irreverenza kbira. Tant ħadu għalihom illi flok Theos Epiphanes laqmuh Epimanes, il-miġnun. Il-miġnun. Taraw dal-konflitt illi għandek dan ir-raġel qiegħed jgħid li huwa Alla manifestat. U qed jagħmel dawn l-affarijiet mistkerħa li Daniel sejħilhom l-abominazzjoni tad-deżolazzjoni. Immaġina fit-tempju ta' Alla Jahwe titqiegħed din l-istatwa ta' Zeus jinqatlu il-ħnieżer għall-Lut kienet dawwa kbira, ir-reverenza li lim mill-immaġinazzjoni tagħhom. Ma setgħux niżluha kif Alla permetta li jiġru daw ħwejjeġ. U Ġesu isemmi din il-profezija u jgħidilna ħajfhem il-qarrej, dik il-profezija ta' Dari seħħet ftit wara imma ħataġa sseħħ u jerġa' fl-aħħar ta' żmien ħataġa sseħħ. Għara qed ngħidilkom profezija komplessa ħafna, komplessa. Illi Ġesu qed jgħid allura illi fadal tal-inqas żewġ mewġiet oħra tat-twettiq tal-profezija, żewġ mewġiet oħra. Waħda fil-ġenerazzjoni tiegħu meta r-Rumani kellhom jassedjaw il-Ġerusalem u jieħduha, jirbħuha. Bil-konsekwenza li l-Lut tkeċċew minn pajjiżhom u xterdu ma' kullum kien. U wkoll illi kellha terġa' isseħħ jerġa' b'mod aktar qawwi fl-aħħar ta' żmien. U ċoj meta Ġesu ikun wasal biex jirritorna fl-aħħar jum. Il-profezija ta' Daniel seħħet meta Titu, il-ġeneral Ruman, aktar tard imperatur, ħarbat il-Ġerusalem u anke sera il-tempju, sera l-oġġetti prezzjużi tat-tempju. Bad il-pass ukoll għad jerġa' jseħħ fl-aħħar ta' żminijiet meta issa mhux Antjokju kien qisu del ġkejken tal-Antikrist. Antjokju għamel affarijiet mistkerħa. Imma issa l-Antikrist fl-aħħar jum l-emil tiegħu kontra Alla se jkun aktar u aktar faħxi. Tantu hekk li Pawlu meta isemmi l-Antikrist
fit-tieni ittra tiegħu lit-Tessalonika jgħidilhom li dan jopponi u jeżalta lilu nnifsu fuq kull ħaġa msejħa Alla jew oġġett ta' qima. Hekk li jpoġġi fit-tempju ta' Alla u jipproklama lilu nnifsu illi hu Alla. Din l-idea li sempliċi bniedem jippretendi li huwa Alla għamilha Antjokju, għamluha u qed jagħmluha l-papiet, tafu jew le? Marru għamlu riċerka tagħkom tkunu tafu. U għad jagħmilha l-Antikrist fl-aħħar ta' żminijiet. U qed jgħid illi jipproklama jew ixanda lilu nnifsu illi huwa Alla nnifsu. Allora din l-abominazzjoni tad-deżolazzjoni, din xi ħaġa mistkerħa d-da'wa illi ġib ħerba. Semmija Daniel u tieħu diversi forom. Tieħu diversi forom kif Ġesu qiegħed jgħidilna hawnhekk. Għalhekk dik ħajjifhem jaqra ġifieri din mhijiex sempliċi. Trid tirrifletti, titlob, tqabbel skrittura ma' skrittura u l-bija. Ġesu qal inkwantu l-profezija li kellha sseħħ ftit wara żmienu jgħid illi meta taraw l-abominazzjoni tad-deżolazzjoni, jiġifieri l-armata Rumana riesqa biex tassedja lil Ġerusalemm, imbagħad ħajħarbu dawk fil-Ġudea lil muntani. U min ikun fuq il-bejt ħa ma jinżilx biex jieħu il-ħwejjeġ barra minn daru u min ikun fl-għalqa ħa ma jdux lura u jieħu l-mantar tiegħu. U tafu x'ġara l-aħwa storikament? U għandna ġifieri għandna storiċi bħal Ewsebju u Epifanju illi jiddokumentaw x'ġara. L-insara speċjalment, illi taw każ il-profezija ta' Ġesu, meta raw l-armata Rumana risqa, ħarbu. Is-soltu tidħol wara s-swar ta' Ġerusalemm u ssib protezzjoni fil-belt. Ma Ġesu qal ħarbu. Ħarbu lejn Pella, ħarbu lejn il-muntanja Libanus u postijiet oħra u baqgħu ħajjin. Min fittex rifuġju fil-belt ta' Ġerusalemm safa maqtul. Infatti għandna r-rekordja Ġosifus, storiku ludi, jgħid li fl-assedju ta' Ġerusalemm mietu 1,100,000 ruħ. Irġiel, nisa u tfal. Plus illi 79,000 ittieħdu proġunieri. Tistgħu taraw il-ħerba Ġesu qal darkom titħallikom ħerba. L-aħwa l-ġudizzju tal-Alla qalil. Il-ġudizzju tal-Alla meta Alla qed jinnamra miegħek u qiegħed jistiednek u jibqa' jistiednek u inti sott widnejk. U l-Lut waslu biex saħansitra wkoll qatlu lill-ibnu il-ġudizzju kien inevitabbli. Ġesu jkompli jgħid illi gwaja n-nisa tqal u għal dawk li jreddew it-trabi f'dawk il-jiem il-vulnerabilità ta' dawn in-nies nisa tqal jew nisa li għadhom qegħdin ireddew it-trabi. U wkoll itolbu sabiex il-ħarba tagħkom ma tkunx fix-xitwa jew nhar ta' Sibt. Ġesu hawnhekk fil-waqt li qiegħed ixandar qiegħed ibassar ġudizzju qalil fl-istess ħin qed juri t-tenerezza ta' qalbu għal dan nies. Alla ma jħux pjaċir bit-telfin tal-ħżiena l-aħwa. Ma jħux pjaċir. U għalhekk naraw isa għandna nisġa ta' il-ħaq tal-Alla imma wkoll it-tjubija tal-Alla. F'dawk il-jiem meta Ġerusalemm kellha tkun assedjata u meqruda. Ġara fis-sena 70, ġifieri meta Ġerusalemm kienet assedjata, kienet toma ċkejkna ta' xaħat jiġri fil-ġudizzju finali. Meta ovvjament mhux biss il-Lut imma l-umanità kollha tagħti rendikont tagħha infissa. Ġesu kemm il-darba ħabbar illi min jopponi s-saltna tal-Alla se jitkisser.
f'waħda mill-paraboli tiegħu f'Mattew 22 jgħid illi meta s-sultan bat stedina biex jiġu għat-tieġ ta' ibnu u ma ridux jiġu baqgħu jopponuh, is-sultan irrabja u bat it-truppi tiegħu u qeret il dawk il-qattiela u ħaraq il-belt tagħhom. Parti minn parabola illi propjament tista' taqlaħħa u titbija tiddeskrivi x'ġara fis-sena 70. Ġesu hawnhekk qiegħed jurina illi bħala profeta kapaċi jaf xem fil-futur. Għaliex għax huwa Alla nnifsu. Huwa Alla nnifsu. Il-żmien l-assedju u d-distruzzjoni u l-irda ta' Ġerusalem Ġesu jsejħilha tribulazzjoni kbira. Tribulazzjoni kbira. Illi, allura nistgħu nippretendu illi fl-aħħar ta' żmien u allura meta jinkixef l-Antikrist se jkun hemm ukoll tribulazzjoni kbira. Tinnotaw però illi imqar il-maħbubin talla, id-dixxipli vera ta' Ġesu jgħaddu mit-tribulazzjoni u Ġesu jaf min huma u kapaċi jippreservalhom ruhom. It-tribulazzjoni l-kbira nistgħu nistennew iva illi għadu kien hemm twetti aktar intensiv u weri fil-futur. Dak li ġara fl-ewwel seklu kien bis-sinjal ta' x'għad jiġri fl-aħħar ta' żminijiet. Ġesu appuntu tom sinjal wieħed u tajjeb biex jarfu illi wasal il-ħin biex nieħdu azzjoni. Il-verżjoni ta' Luqa tal-istess profezija tgħinna hawnhekk. Luqa 21 vers 20 jgħidilna meta taraw lil Ġerusalem iċċirkondata mit-truppi ġifieri mdawra bis-suldati Rumani. Imbagħad għarfu illi qorbot id-deżolazzjoni tagħha, l-istess kelma. L-abominazzjoni tad-deżolazzjoni Ġesu hawn qed jgħidilna ċar illi hija l-armata Rumana illi ġejja biex tagħmel ħerba u sagrileġġ minn dak kollu li kien qaddis għall-Lut. Imbagħad dawk li jkunu fil-Ġudea ħajħarbu lejn muntanji jkompli jgħidilna u dawk fil-belt ħajtilqu, dawk fil-kampanja ħa ma jitlux fiha l-istess diskors b'wieħed ieħor. Għax dawn huma jiem ta' vendetta biex jitwettaq kull ma inkiteb. X'inkiteb? Inkiteb ripetutament illi min ma joqgħodx taħt is-sovranità t'Alla u jilqa l-imħabba tiegħu se Alla se jirrikompensa ruħu, se jivvindika ruħu minnu. Gwaja nisa tqalu għal dawk li jkunu jreddaw it-trabi f'dawk il-jiem għax kien hemm dieqa kbira fuq l-art u rabja dal-poplu. U se jaqgħu b'xifer is-sejf ikunu meħudin ikkaptivati fost il-ġnus kollha. U Ġerusalem tkun mafġa mill-ġentili sakemm ikunu mwettqa żminijiet il-ġentili. Ġerusalem u t-Tempju jisfaw meqrudin bħala dikjarazzjoni ċerta illi wasal it-tmiem tal-fatt li Alla għażel l-Lut bħala l-poplu partikolari tiegħu. Issa Alla warrabhom, ħalla l-fdal minnhom imma bħala nazzjon imwarbin biex joffri s-salvazzjoni tiegħu lill-ġentili, lilna l-koll, lill-popli kollha tad-dinja. U allura l-irda tat-Tempju kienet sinjal speċifiku u uniku illi il-patt il-ġdid, il-patt il-qadim, skużawni, il-patt il-qadim kien wasal biex jispiċċa, biex jitwarrab ila Ġesu issa inawgura patt ġdid. Meta fil-ċenaklu li d-dixxipli għalhom dan u għal-patt il-ġdid f'demmi. Imxerred għal-maħfra tad-nubiet. Patt aħjar illi aħna għandna sem minnu. Ġesu fid-diskors tiegħu ikompli jgħid illi se jkun hemm tribolazzjoni kbira u kieku ma tqassrux dawk il-jiem ma jkun salvat ebda bniedem iżda minħabba l-magħżulin tiegħu. Dawk il-jiem se jkunu mqassrin għal darb'oħra fil-waqt illi hemm ħatiġi dil-vendetta fuq il-Lut minħabba l-infedeltà tagħhom. Fl-istess ħin Alla jew ħjar Ġesu hawn qed jitkellem dwar il-magħżulin
il-mażulin. ħafna nies ma li jisimgħu dil-kelma mażulin jitlu f'qoxrithom u jiddarsu. F'Marku 13 vers 30, fejn Marku jagħti il-verżjoni tiegħu tal-istess diskors ta' Ġesu. Naqraw hekk ara, minħabba l-mażulin li hu għażel qassar il-jiem. L-istess diskors però huwa aktar speċifiku. Minħabba l-mażulin illi Alla għażel. L-ewwel ħaġa, meta nitkellmu dwar il-mażulin tal-Alla, min għażilhom? Alla għażilhom. Alla għażilhom. Jekk m'intix preġudikat kontra dil-verità, hija ovvja, imma Marku hawnhekk qed jagħmilha speċifika, qed jisħaq, qed jinsisti il-mażulin għażilhom Alla. Alla kien jaf il ħajkun hemm nies li jgħidu Alla tromba fil-futur u ra lin-nies kollha x'se jagħmlu bir-rieda ħielsa tagħhom. U jekk jara li inti trid, jew jara li inti tixtieq tindem, jew jara li inti ħatemm l-Evanġelju, jagħżlek. Li mhu veru xejn. Li mhu veru xejn, għax kieku hekk int għażilt il-Alla, mhux Alla għażel lilek. Għedha sekk sempliċi. Għalhekk Marku hawnhekk jinsisti illi l-mażulin għażilhom Alla. Forsi m'intix konvint. Isma' Ġesu fi Ġwanni 15 vers 19. Id-dixxipli qed jgħidulhom kieku kontu tad-dinja. Id-dinja kienet tħobb il-tagħha stess, imma għax m'intomx tad-dinja, innotaw Ġesu qed jagħmel distinzjoni. Dawk li huma tad-dinja, dawk li mhumiex tad-dinja. Imma għax m'intomx tad-dinja, imma jien għażiltkom il-barra mid-dinja, għalhekk id-dinja tobodkom. Min għażel il-min? Ġesu għażel id-dixxipli. Ġesu għażel id-dixxipli. Trid aktar ċara? Mela le, vers 16. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom. U appuntajtkom jew ħtartkom sabiex intom tmorru tipproduċu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma tissupplikaw il-missier f'ismi jagħtihulkom. Mhux intom għażiltu lili. Dak il-Kristjan illi għad fadallu din l-idea stramba illi bid-deċiżjoni tiegħu minn rajħ u minn ħadd ma ndaħallu għażel li jibda jsegwi l-Ġesu u jemmen fih, u żbaljat. U żbaljat. Ġesu jgħid mhux intom għażiltu lili. Jien għażilt lilkom. L-inizjattiva hija minnaħa divina, minnaħa talla. Il-mażulin f'Mattew jissemmew kemm il-darba. Aktar kmieri Ġesu wara il-parabola tan-nies li marru jaħdmu fl-ħalqa tad-dwieli, jgħid għax ħafna huma msejħin imma ftit magħżula. Ħafna jisimgħu l-Vanġelu, ħafna għandhom l-opportunità. Ifisser li jemmnu? Le. Għaliex? Għax ftit huma magħżula. Ftit huma magħżula. Ġesu jiġi jsemmihom il-dawn magħżulin tal-istess diskors li qegħdin nistudjaw flimkien meta aktar il-qudiem jgħid illi qatt jitqajmu Kristijiet foloz u profeti foloz. U se jwettqu sinjali mirakolużi kbar u eġubijiet biex hekk iqarqu kieku possibbli imqar bil-magħżulin. Ġesu qed jgħid illi l-magħżulin tal-Alla jafhom, ix-xita jipprova jqarraqhom, jipprova jitħaqbihom, imma le, mhux possibbli. Mhux possibbli. Il-magħżulin huma tal-Alla, huma il-wirt tiegħu u Alla kapaċi jħarishom u jipproteġihom sa tmiem. Aktar quddiem Ġesu jgħid li jibgħat l-anġli tiegħu bit-trumbetta kbira u se jiġimgħu il-magħżulin tiegħu mill-erba' tirjieħ maħudin minn kull ġens u poplu tad-dinja, mill-erba' tirjieħ minn truf is-smawiet sa truf l-oħra. Fl-aħħar tad-dinja, meta Ġesu jirritorna se jaħtar l-anġli tiegħu biex jiġbru lill-magħżulin tiegħu fih danu. Dan huwa lingwaġġ illi għalija jagħtini feliċità kbira fil-qalb. Ela x'naf illi is-salvazzjoni tiegħi mill-bidu sa tmiem f'kull aspett tagħha
huwa l-emil ta' Alla. Dan huwa l-kapolavur ta' Alla illi mill-eternità kien jafna, mill-eternità pjana l-fidwa tagħna, fil-milja ta' żmien wettaqa bibnu, u wkoll ħsieb li fi żmien propizju iwellidni mill-ġdid ħalli bekk nkun nista' niġri lejn Ġesu bil-fidi ħansib fih il-ħajja eterna. Ġesu juża din it-terminoloġija il-magħżulin. Għaliex magħżulin? Għaliex magħżulin? Għaddikom, meta Ġesu kien fuq l-olja ta' trasfigurazzjoni u instema l-leħen talla, Mattew jgħidilna li Alla għalek dan hu bil-maħbub li bih nitaxxa isimgħu lilu. Dan hu ibni il-maħbub. Fil-verżjoni ta' Luqa dan huwa l-magħżul tiegħi isimgħu minnu. Alla jgħid. Tgħidli x'qal magħżul jew maħbub. Well, iż-żewġ kelmiet jispjegaw il-xulxin. Jekk inti magħżul jiġifieri maħbub, jekk inti maħbub jiġifieri magħżul. Il-fatt tal-għażla ta' Alla hija espressjoni tal-imħabba inkredibbli tiegħu lejn niesu. Magħżul għax maħbub. Bħalma inti għażilt lil mara partikolari li forsi qiegħda ma' ġembek u żewġta għalfejn għażilt lilha għax ħabbejta. Verew le. Jekk aħna għandna id-dritt li nażlu s-sieħba tagħna illi fija se ninvestu l-imħabba tagħna għal bqija ta' ħajjitna, Alla ma għandux id-dritt li jagħżel lil niesu jew jagħżel għarusa għal ibnu, iva, indubjament. Il-Bibja tisħaq illi Alla ta' bilħaq jagħżel. Magħżulin għax ħabbhom b'imħabba salvivika mill-eternità. Il-Rumani 8:29 Pawlu jikkonferma u jgħid illi il-min kien jafhom minn qabel Alla, lil min kien jafhom minn qabel, ukoll ippredestinhom biex ikunu ikkonformati mal-immaġni ta' ibnu. Issa, il-bużilli si għadin lil min Alla kien jafhom minn qabel. Xi tfisser? Ikun jafhom minn qabel. Sempliċement għax kien jaf li ħa jitwildu u jeżistu. Il-kelma hija speċjali. Il-kelma tfisser li ħabbhom b'imħabba partikolari, b'imħabba salvivika, b'imħabba illi ma juriex ma' ħadd ieħor. Pereżempju l-istess kelma fil-Bibja tgħid Adam kien jaf li l-Eva u wilditlu iben. F'liema sens kien jafa? B'imħabba intima, espressa fi żwieġ, vera? Jew Alla jgħid lill-Iżraeliti li lkom biss kont naf mill-popli kollha tal-art. Xiġifieri? Ġifieri ma kienx jaf bl-Assirjani jew bil-Babilonjani jew bl-Eġizzjani, ovvjament kien jaf bihom. Li lkom biss kont naf, li lkom biss għajdu intom. Ħabbejt. Li lkom biss ħabbejt. Wasa għalilhom intom Alla ħabkom mhux għax kontu ikbar fil-għad jew aħjar minn popli oħrajn, Alla ħabkom għax ried iżomm il-weda magħmula lil missirijietkom. Appuntu, Alla għażel lil xi wħud ta' salvazzjoni il għaliex ħabbhom. Ħabbhom, ċertament Alla jħobb lill-umanità kollha b'imħabba ġenerali. Il-fatt li jagħmlilna l-ġid, jibgħatilna x-xita, jagħtina l-ilbies nilbsu, is-saħħa, dar, ħafna ġid oħra. Imma din imħabba li twassal għas-salvazzjoni eterna, Alla refaħħa għal magħżulin tiegħu. Rumani 11 vers 5, Pawlu jgħidilna hekk ukoll mela fi żmien preżenti hemm fdal magħżul bi grazzja. Hemm fdal, hemm bqija ta' nies magħżulin bi grazzja. X'jiġifieri bi grazzja? Bil-favur tagħna. Grazzja ma tistax tħallata mal-mertu tagħna jew
prestazzjoni tagħna xejn minn dan. Għax Pawlu jgħid imma jekk bi-grazzja mhux iżed bl-opri, altrimenti l-grazzja ma tkunx iżed grazzja. Qed nifhmuha. Jekk Alla għażilna bi-grazzja, allura mhux bl-opri tagħna, mhux bil-fidi tagħna, mhux bl-indiema tagħna, għal ebda raġuni li tinsab fina hija sempliċement biss minħabba ir-rieda tajba tiegħu lejna. Din Pawlu qed jagħmel distinzjoni netta u radikali. Il-grazzja teskludi l-opri tagħna. Jekk bi grazzja, allura mhux aktar bil-mertu uman. U di toffendina. Verew le, ejja nkunu onesti, toffendina. Iddarrasna. Għaliex aħna bnedmin illi għaten fina il-fdal ta' dnub illi jatina attitudni ta' kburija, anke qudiem Alla. Nippretendu illi irrid ikolli sehem mis-salvazzjoni tiegħi, irrid nipparteċipa xi ħaġa, irrid nagħti xi ħaġa, imqar żgħira, imma li mill-eternità Alla għażilni mingħajr ma qis xejn x'jien u x'se nagħmel u l-bqija, dik forsi toffendina. Il-poeta Ingliż Henley qal f'poeżija minnu: I am the captain of my soul, I am the master of my fate. U din hija l-attitudni tan-nies in ġenerali, illi ħajti tiegħi tintaħallix. Jien nagħmel ir-rid, or ma fittilekx tindaħalli. Imma kwantu Alla jindaħlilna. Għaliex jindaħlilna? Għax aħna tiegħu. Għax aħna sempliċi ħlejja tiegħu. U nappartienu għalih. Wieħed mill-dutturi kbar tal-Knisja, Wistin ta' Ippona fis-seklu 5. Wistin kien insistenti ħafna li salvazzjoni tagħna tibda mill-għażla ta' Alla mill-eternità. Jgħidlek, Alla għażilna fi Kristu qabel il-pedament tad-dinja, qabel ma eżistiet id-dinja. U allura qabel ma eżistejna aħna. Alla għażilna fi Kristu qabel il-pedament tad-dinja billi predestinana għall-adozzjoni bħala wliedu, mhux għax konna se nagħmlu lilna nfusna immakulati u qaddisin. Imma għażilna u predestinana sabiex inkunu qaddisin. X'differenza? Tgħid min fejn ġabed l-idea? U vinta min fostkom jaf il-Bibja jaf li Wistin waqt jgħid xejn ġdid. Il-ħsieb tiegħu huwa maħud mill-Efesin kapitlu 1 vers 3. Fejn jgħidilna li Alla għażilna fi Kristu qabel il-pedament tad-dinja ħalli nkunu qaddisin u bla difett qudiemu. Alla għażilna biex nkunu qaddisin. Alla ma għażilniex għax rana li ħana qaddisin aħjar ma' ħadd ieħor. Alla għażilna biex nkunu qaddisin. Biex mid-dinbin iġibna qaddisin tiegħu. Fl-imħabba predestinana għall-adozzjoni bħala wliedu permezz ta' Ġesu Kristu għalih innifsu skont l-intenzjoni tajba tar-rieda tiegħu. Kieku Alla ma kellux rieda tajba lejna, l-umanità kollha tispiċċa fl-infern. Ma Alla għandu din l-intenzjoni tajba tar-rieda tiegħu għat-tifħir tal-grazzja glorjuża tiegħu li bija favorina fil-maħbub. Il-fatt li Alla għażel għal Pawlu kienet kawża ta' tifħir. Irrid infaħru lil Alla, irid infaħru għax inkluda lili f'din l-għażla tiegħu. Tiftakru min hu l-aqwa teologu tal-Knisja Kattolika Rumana? Indubjament Tumas d'Aquino fis-seklu 13. L-ikbar teologu illi kien predestinarjan qawwi ta' Tumas d'Aquino. Fuq il-passi ta' Pawlu, fuq il-passi ta' Wistin. Però illum il-ġurnata Knisja Kattolika Rumana ma temminx bil-predestinazzjoni. Għax temmen illi int tipparteċipa fis-salvazzjoni. Trid tagħti is-sem tiegħek, trid tagħmel l-isforz tiegħek. Tumas d'Aquino jgħid ir-raġuni għala Alla ippredestina lil xi wħud u warrab lill-oħrajn jridu fitxuha biss fit-tieba ta' Alla.
it-tieba ta' Alla. U n-nota ippredestina xi ħud tas-salvazzjoni u warrab l-oħrajn. L-oħrajn ħallihom biex jieħdu l-kastig ġust għal dnubietom. Tgħidu li ma allura x'se jsir mir-rieda tagħna aħna rieda. Jien niddeċiedi. Jiena nagħmel għażliet. Iva, ma m'hemmx dubju. Xi wħud meta jisimgħu dan it-tagħlim ta' Pawlu, ta' Ġesu, ta' Awustin, ta' Tomas d'Aquino. Jgħidulek ma naħna pupazzi, mela aħna blokok tal-ġebel, Alla jagħmel bina li jrid. Ma nissej fil-ħaġa, dik li ma nissej jien fuq id-destin etern tiegħi ma nissej fija. Jien bla vot fuq ħajt istess. Kellek vot. Taf x'għamil bih bil-vot? Fuq ktibt Jalla jien nobodok u ma rridikx. U armejtu fil-landa taż-żibel. Dak il-vot li kellek. Illa aħna minna nfusna u li Adam ma rridux il-Alla. Inta raw allura is-sublimità tal-imħabba, tal-ħniena pura tal-Alla, illi minn umanità illi hija qiegħda bil-pon maqut kontrih u tisfidah, Alla għażel il xuħu tas-salvazzjoni. Hija xi ħaġa meraviljuża. Le m'għandikx vot, għax il-vot tiegħek ħassartu. U kieku Alla ħallija d-deċiżjoni tagħna min irid jiġi però min ħandaħal il-ħadd, ma ħanindaħal il-ħadd. X'jiġri? Ħadd ma jmur. Ħadd ma jmur. Ġesu jkun propjament miet għal xejn. Aħna ma nikkontribwixxu xejn affattu għas-salvazzjoni tagħna. Qed nisbalja. Nikkontribwixxu xi ħaġa iva. Id-nubiet tagħna. Id-nubiet tagħna dak biss. Dak biss. Il-bqija hija turija, hija esibizzjoni fenomenali tal-ħniena u tal-imħabba pura tal-Alla lejna il-bnedmin. Lejna li aħna tradituri tiegħu, li aħna edewwa tiegħu għall-loġ li jirrikonċiljana miegħu nnifsu permezz ta' Ġesu Kristu. Il-bqija l-aħwa aħna imjassrin għal-ħażen, imjassrin id-dnub joġobna nixorbuh bħall-ilma u li kieku Alla ma ndaħalx mill-eternità il-kapaċità tagħna ma kienet twassalna imkien ħlief għall-abbissi tal-infern. Għaliex? Ġesu jgħid fi Ġwanni 6 vers 44. Isimgħuh. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħtni ma jġibdux. Mela hemm kondizzjoni biex inti tmur għand Ġesu bil-fidi, hemm xi ħaġa li tiġri, jekk ma tiġrix ma tmux. X'inhi? Il-missier irid jiġbdek lejh. Jiġbdek lejh Salvatur. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħtni ma jiġbdux u jien qed inqajmu fl-aħħar jum. Huwa miktub fil-profeti u se jkunu l-koll malmin minn Alla. Kull min mela sema u tgħallem mingħand il-missier jiġi għandi. U min ma semax ma jmux għand Ġesu. Ma jmux. Alla jgħallem lil xi wħud lil magħżulin tiegħu u jikkonvinċihom u jimmotivhom u jagħtihom il-ħila bil-grazzja tiegħu biex attwalment iva imorru għand Ġesu. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jiġbidniex. Meta nitkellem fuq dan il-suġġett, il-reazzjoni tkun allura Alla x'ma għażilx il kulħadd. Jekk għażel il-dawn, għax ma għażilx il kulħadd. Allura sofran. Tafu intom meta l-anġli waqgħu, perċentwal mill-anġli waqgħu u llum nafhom bħala demonji. Meta waqgħu ma provdix salvazzjoni għalihom. Kiex kont beżżakom, tħawwadkom din. Ġieli ħsibtu fuqha.
Meta waqgħu l-anġli m'hemm salvazzjoni għalihom. Inkwantu l-umanità aħna l-bnedmin waqajna l-koll f'Adam u Alla qiegħed isalva lil xi wħud minnhom. Meta ngħidu xi wħud ma jfissirx huma ftit. Ma nafux kemm, ma nafux. Alla għax ma għażilx lil kulħadd? Għax ma jgħallimx lill-umanità kollha kif qal Ġesu. Ir-raġuni profonda li mqar xi wħud minnu li Alla isibuha bit-tqila biex jaċċettawha ta'. Tafu x'in raġuni għala Alla ma jsalvax lill-umanità kollha? Biex Alla jigglorifika l-attributi kollha tiegħu. Mhux biss il-ħnina tiegħu, imma anke l-ġustizzja tiegħu. Anke l-qdusija tiegħu. Il-ġustizzja Alla hija sabiħa. Immaġinaw Alla inġust. Immaġinaw Alla inġust, kapriċċjuż li jagħmel li jrid. Li jagħmel li jfettillu mingħajr referenza għal x'inhu tajb u x'inhu ħażin. Kieku nitkellmu b'referenza, monstru kieku jkun. Alla ġust. Dik hija sbuħija ta' Alla. U Alla jrid juri l-ġustizzja tiegħu. Illi l-midneb il-Musa għallu jiena Alla l-inħen u ma nħallix l-ħati mhux ikkastigat. Il-fatt Alla jikkastiga il-midinbin hija turija tal-ġustizzja u tal-qdusija u tar-rettitudni tiegħu. Ċertament Alla għamel minna reċipjenti tal-ħniena u għandna nfaħruh mhux biss fi żmien imma l-eternità. Imma wkoll Alla jrid juri l-ġustizzja tiegħu. U Pawlu jiġbdilna l-attenzjoni għal tal-fatt. Fi-Rumani 11 vers 22 jgħidilna araw mela il-bontà, it-tjieba u s-severità ta' Alla, il-qilla ta' Alla. Hemm it-tjieba ta' Alla, muri għalejna, hemm ukoll il-qilla ta' Alla. Murija lin-nies bħalma kien il-Farawn, bħalma kien Ġuda l-Iskarjota, bħalma kienu n-nies illi evidentament waqgħu taħt il-ġudizzju tiegħu. Severità fuq dawk li jaqgħu, illi waqgħu jgħid Pawlu imma fuqek il-bontà ta' Alla mbasta tkompli fil-bontà tiegħu. Din il-verità li Ġesu hawnhekk qiegħed isemmi illi il-magħżulin, minħabba l-magħżulin dawk li se jkunu qasrin. Li tiegħi Alla għandu l-magħżulin tiegħu. B.B. Warfield, teologu famuż ikolli ngħid, jgħid hekk il-meravilja tal-meravilji. Isimgħuha sewwa. Il-meravilja tal-meravilji mhijiex li Alla f'imħabbtu infinita ma għażilx lir-razza umana kollha biex tkun salvata. Il-meravilja hi li difatti għażel il xi wħud. Għax dawn il-min għażel l-aħwa huma edewwa maħlufin tiegħu. Laħqhom il-forka. Ħaqhom sentenza ta' mewt. U frattant Alla nkurunana bit-tjieba tiegħu. Min jista' jlaħħaq ma daħsib. Bir-raġun Pawlu jgħid illi l-fond tal-għana kemm tal-erf kif ukoll tat-tarif tal-Alla. Meta nikkonsidraw dal-affarijiet. Kemm hu fond. Tmur Tom tilbes il-goggles tara l-qiegħ. Imma murara l-qiegħ tal-Mariana Trench, li żed post font fid-dinja, fil-Paċifiku. Qas ħadd ma jafx hemm m'isfel. Dak huwa l-font tal-Alla. Naħdin ngħidu li iva hemm misteru. Għaliex Alla fid-deċiżjoni tiegħu għażel il-dawn u mhux il-dawn. Li naf biss Alla għażilna fi Kristu. Ir-raġuni Alla għażilna minħabba ibnu Ġesu. U l-fond tal-għana kemm tal-erf kif tat-tarif tal-Alla, kemm huma inskrutabbli l-ġudizzi tiegħu. Il-ġudizzi, id-deċiżjonijiet tiegħu. Nerġa' ngħid, għaliex dawn u mhux l-oħrajn. Inskrutabbli. Biex nifhem il-għala, l-qatt ħana jiena xi biex nifhem. Jiena niftakar meta kont fis-sekondarja kellna dawk il-problems tal-algebra. X, Y, brackets, square root.
U evaluate, evaluate. Dejjem vojta kont iħallihom jiena, dejjem vojta. U llum għax ħares lihom. Għaliex? Huma inskrutabbli għalija. Hemm min kapaċi jsolvihom. Hemm min. Ma moħħi ma jtinix. Inkwantu l-predestinazzjoni u l-għażla tal-Alla, kollha kemm aħna ma nifhmux dak l-equations, kollha kemm aħna ma nifhmux. Qatt ma naslu. Qatt. Il-ġudizzji tiegħu huma inskrutabbli u t-traqat tiegħu huma intraċċabbli. Min fejn jgħaddi Alla u għaliex u sebaħu talab. Intraċċabbli. Jiġifieri, meta tkun ir-ramla l-ħamra għawdex tgħaddi fuq ir-ramel tħalli l-passi tiegħek u tgħid minn hawnhekk għadda, minn hawnhekk għadda. Ħa tifhem. It-traqat tal huma intraċċabbli. Ma għandek ebda idea għalek u mhux hekk. U għalhekk jiena illum il-mulej għallimni biex mhux biex nissottometti ruħi għal din id-dottrina sabiħa tal-predestinazzjoni, tal-għażla tal-Alla. Imma nitenna fiha għax hija t-tama tiegħi. Hija t-tama tiegħi. Tikkonvinċini il-salvazzjoni tiegħi mhux għax jien se nagħmel xi ħaġa. Imma għax Alla għandu rieda tajba lejja u Ġesu Kristu miet għalija fuq is-salib. Dik hija t-tama tiegħi. Min kien jaf moħħ is-sit, Pawlu jkompli jgħid, min kien jaf moħħ is-sit? Jaw inti se tippilla, se toġġezzjona għad-dottrina tal-għażla tal-Alla, il-fatt li Alla għażel il-dawn għas-salvazzjoni. Min kien jaf moħħ is-sit? Jew min sar kunsulier tiegħu? Counselor, forsi jagħti xi parir l-Alla. Kemm aħna kemm kapaċi nkunu arroganti li naħsbu li ma toġbokx. Taf li inti meta titkellem dwar Alla jew dwar il-verità tiegħu u tgħid xi ħaġa kontrih Alla qed jisimgħek. Kien kolli ngħid xi ħaġa kontrik mhix ħaġa ħanita fuċċek. Ħammur inqasqas ma' ħadd ieħor. Ma inkwantu dal meta nitkellmu jew noġġezzjonaw kontra l-għażla tal-Alla li ċertament u definittivament hija malma mill-Bibbja, Alla qed jisimgħek. U jidhirlek inti qed tilagħba li jidhirlek li kapaċi tkun il-kunsulier tiegħu. Kapaċi tagħtih parir. Però min qattaħ minn qabel jgħidilna Pawlu biex ikun ikkumpensat lilu. Tajna xi ħaġa lill-Alla biex l-Alla nobbligawh. Biex imbagħad norbtulu idu la tajtek din mela issa taħfir id-dnubiet kollha. Nonsens. Għax minnu bih u għalih ma huwiex kollha. Salvazzjoni hija minnu, salvazzjoni hija bih, ġifier permezz ta' Ġesu, u għalih hija l-glorja tiegħu. Ġesu, hawnhekk kif rajna il-ħaq tal-Alla, il-fatt li Ġerusalemm kienet se tkun imdamdma, kisra, it-tempju deżolat, il-lut inferxa, huwa jaturija tal-ħaq tal-waħx tal-Alla. Ma fl-istess ħin ukoll qisu jinseċ tal-ħsibijiet ta' l-għożża tal-Alla itolbu għalilhom biex il-ħarba tagħkom ma tkunx nhar ta' Sibt. Jew dak il-jiem ħajkunu mqasrin għaliex minħabba l-magħżulin tal-Alla. Għax Alla jafu. Alla jimpurtaħ minnhom. Ġudizzju fuq min jiġdu għożża u barka fuq il-magħżulin tiegħu. L-ħawa, ejjew nitalmu nmilu u naduraw quddiem il-misterjum tremendum. Alla huwa misteru trement. Alla huwa impenetrabbli. Jammar f'daw li ħadd ma jista' jersaq għalih ħadd. Tommaso à Kempis, awtur tas-seklu 15, jgħid kieku l-emejjel tal-Alla stajna nifhmuhom faċilment bir-raġuni umana. Kieku stajna nifhmuhom bir-raġuni umana. Ma nkunux nistgħu nsejħulhom meraviljużi jew tal-għaġeb. Però taqraw is-salmi. Kull David ċejt, il-lopri meraviljużi tal-Alla.
l-opri li nixfuna, belħuna. Iva. U Alla oġbu li ma jfissrilniex għala għażel il-dawn u l-oħrajn. Kieku Alla jfissrilna kollox ma jibqa' ebda lokal fidi, vera jew le? Alla jrid nafdawh. Għalli nafdawh u għalkemm ma nifhimx bħal ma nifhimx dik l-equation tal-alġebra warra bili. Ma nifhimx. Mhix ħobsa żnieni. Però nista' naċċerta ruħi li hemm soluzzjoni għaliha dik. Jien moħħi ma jlaħħaqx għaliha, tispeċini. Imma hemm soluzzjoni. Is-soluzzjoni hija falla. U fil-frattemp nistgħu bħalma għallimna Mosè u l-blata. Alla u l-blata fih m'hemm ebda ħażen. Fih m'hemm ebda ħażen. Ġust u rettu. U b'dak il-ħsieb il-qalb tistrieħ. B'dak il-ħsieb il-qalb tagħna titenna illa għaliex aħna l-imsejħin ta' Ġesu Kristu, il-maħbubin tiegħu. Biex bekk ingawdu u nitbierku mhux biss aħna, ma wkoll dal-istess messaġġ ngħadduh il ħadd ieħor li huma neqsin mit-tama. Amen.